Kelli arma tan-nar ippuntata lejn rasi, għalaj daqqit fl-istonku fuq wiċċi, episodji ta' stupru bla limitu. Spiċċajt fil-kamra tal-banju nipprova nitallaq biċ-ċinturin tat-traffikant tiegħi, iżda lanqas biss tani ċans. Din hija l-istorja ta' żagħżugħa ta' 20 sena, ta' żewġ titfal żgħar li spiċċat ittraffikata mill-arus tagħha. L-istorja tagħha qasmitha uffiċjal tal-Aġenzija Appoġġ waqt il-konferenza annwali organizzata mill-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS biex tqajjem għarfien dwar it-traffikar uman. Din il-konferenza li saret għas-sitt sena konsekuttiva ifukat dwar il-prevenzjoni bit-tema Preventing Human Trafficking, Stopping the Abuse Before It Happens. Fil-fatt tul il-konferenza ġiet sostnuta l-importanza tal-prevenzjoni fejn tidħol din il-pjaga soċjali biex titieħed azzjoni qabel jitwettaq l-att u jiġu protetti l-vittmi mill-esploitazzjoni. F'kummenti ma' One News il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti għallilna kif il-fondazzjoni permezz tal-appoġġ tajn lil dawn il-vittmi b'servizzi offruti minn shelter speċjalizzat. Din is-sena sa issa dan ix-shelter diġà laqa' 9 persuni, filwaqt li s-sena l-oħra ġew assistiti 26 vittma ta' traffikar uman, 24 mara u 2 tirġiel. Il-maġġoranza tal-vittmi kienu żgħażagħ ta' bejn it-19 u l-25 sena, iżda kien hemm ukoll każ ta' persuna ta' 60 sena. Xhieda li dan il-fenomenu jista' jolqot lil kulħadd. Hemm diversi forum ta' traffikar uman minn dak li huwa sex trafficking imma anka labor exploitation. Labor exploitation x'inhu? Li inti timpjega xi ħadd barrani, il-kelma teknika hija third country national li ma jkunx ċittadin tal-Unjoni Ewropea u meta jasalaw toħodlu l-passaport, toħodlu l-dokumentazzjoni kollha u tgħidlu jekk ma tagħmilx li ngħidlek m'għandikx lura d-dokumenti u l-passaport. U ovvjament dak huwa abbuż kbir. Dawn il-vittmi ġew mejjuna b'servizzi li jvarjaw primarjament minn akkomodazzjoni għal servizzi ta' terapija u dawk amministrattivi. Daw ma jkollhomx fejn jmorru, allura aħna l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu huwa li intuhom saqaf fuq rashom. U mbagħad hemm l-ispettru kollu ta' diversi għajnuniet soċjali bħal pereżempju counseling, terapija, anke affarijiet amministrattivi li nakkumpanjawhom identità biex iqiegħdu l-karti regola da kollu. U neqgħu ngħinu manka la jkollhom dritt li jkunu ġew aċċettati li jistgħu jaħdmu Malta biex isibu impik bil-ktieb kif jgħidu ġifieri impik regolari ħalli huma mbagħad ikunu jistgħu jgħixu ħajja indipendenti. Indirizzaw il-konferenza wkoll il-Ministru responsabbli mis-settur soċjali f'pajjiżna Michael Falzon u s-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg.